Kollok Ingliżati. Kont Ingliżati u kienu jabdu mien insomma bl-Ingliżati, speċjalment ħuti għax ħuti ma konx jitkellmu bl-Ingliż id-dar u xi ħadd kien iċempel l-homework jiena fid-dar kont ovvjament nitkellem bl-Ingliż u kien jiġu voddiri b'xi ħaġa puntata ma' dari, voddiri kien jgħidlek ma ttilix, voddiri kon nibża jkun ma tilħadd, voddiri qatt ma tkellimt ma' ħadd. Ħdimt l-ewwel paga, tlaqt mort nitgħallem ħadd l-ewwel lezzjoni ta' swing. Ma ngħidix bi pride, imma ngħidha biex hekk hemm xi ħadd qed jismem barra jagħmel ħiltu jagħmilha jiena m'għandix O-level imġidden, u jiena Għas-CV m'għandek. Għas-CV m'għandi. Imma jiena minn żmien voddiri marit mentalment, voddiri d-dar, norqot, ma mhux l-iskola. Nift għattila ma għattila ħajkolli mur, għattila ġan dittiċ, għattila ħajkolli mur, għattli mur imri, għattli jenobak. U dakru ħaklim għattli. Janville, il-mistieden li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.